Ġimagħtejn ilu il-qorti kkonfermat li kien hemm kollużjoni fid-deal skandaluż li l-Gvern Laburista għamel ma' Vitalz u Stewart. Deal li seraq lil poplu Malti wawċi 400 miljun euro. Iżda minkejja dak li qalet il-qorti, il-Gvern Laburista għadu qed imeri is-sewwa magħruf. Meta kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Anzjani Ġottjen Abela l-ewwel qal li jaqbel mal-verdett tal-qorti. M'għandi l-ebda xi ħaġa xi ngħid dwar il-verdett tal-qorti fiż-żewġ dikjarazzjonijiet tagħha. Taqbel mal-verdett tal-qorti? Jiena naqbel mal-verdett tal-qorti. Iżda meta tlabnieh biex jagħtina s-somma eżatta ta' kemm insteraq il-poplu Malti minn dan id-deal skandaluż, għalinna li ma jafx. Kemm hi ċ-ċifra? Għax dal-aħħar il-Gvern tgħid li mhix iċ-ċifra kemm qed tgħid l-Oppożizzjoni, ġi kemm iċ-ċifra li nsteraq il-poplu Malti? Iċ-ċifra wieħed ma jafix, però l-arbitraġġ huwa marbut magħha. Ma tafux kif qed tgħidu li mhijiex 400 miljun euro? Il-Gvern ħanerġa' ngħid qiegħed ifittex il-Stewart fit-Tribunal tal-Arbitraġġ fi qrati barranin. L-istess mistoqsija għamilnija lis-Segretarju Parlamentari Andy Ellul, fejn anke din id-darba bqajna mingħajr ċifra eżatta. Tgħidilna ftit kemm isteraq il-poplu Malti mid-deal ta' Vitalz u Stewart? Mela, fuq din it-tema diġà rispondejna kemm il-darba, naf li qed tagħmel xogħolok, però rrid ngħid li dina hija spin tal-Partit Nazzjonalista. U għalkemm il-qorti għamlet ċara li kien hemm konfoffa bejn il-Gvern Laburista u Vitalz u Stewart, il-Ministru Ġottjen Abela baqa' jinsisti li ma kien hemm ebda serq. Ma nafx kemm insteraq ċifra. Jiena m'iniex qed insemmi serq, jiena qatlek li jiena nosserva il-verdett tal-qorti m'għandi xejn xi ngħid fuq il-verdett tal-qorti ħlif li ovvjament. Qorti stess ħareġ li kien hemm serq u kien hemm kollużjoni li l-Gvern kien kompliċi f'dan id-deal. Diġà rispondejtek. Bl-istess Ministru jibqa' jaħrab milli jgħid għaliex sa issa il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma fetaħx kawża kontra Vitalz u Stewart biex iġib lura l-flus tal-poplu. Ma taħsibx daw il-flejjes li nsterqu setgħu ntużaw biex isir iktar investiment fis-settur tas-saħħa? Ħanerġa' nikkwota l-Prim Ministru li jekk sar xi serq dawk il-flus ħajjiġu ritornati lill-pajjiżna. Mal-Gvern għadu ma fetaħx kawża kontra Vitalz u Stewart biex iġibhom lura dal-flus nsterqu? Ngħidlek kif għadlek qabel, għaddejja fażi ta' arbitraġġ. Mhux qed iżommu l-Gvern milli jiftaħ il-kawża kontra Vitalz u Stewart? Rispondejtek. L-istess kif għamel is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul. Kawża kontrihom ma ftaħtuhiex għadkom? Rispondejtek, grazzi. Sissa l-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafam għadu siket quddiem dan id-deal skandaluż u għadu maħa ebda azzjoni. Dan minkejja li meta laħaq fit-tmexxija tal-korp iktar minn 3 snin ilu kien wieħed li mhux se jħares lejn wiċċ ħadd. Qatt ma ddejjaqt minn ħadd. U qatt ma ddejjaqt minn ħadd mhux għax jinxibuli. Għax nemmen u dejjem emmint li jiena qiegħed fil-korp biex inservi. Ma għandix niddejjaq minn ħadd li hemm xi delli kraħ fuqu. Jekk daħal fil-problemi, jew allegatament daħal fil-problemi, daħal għalihom hu. Mela l-korp tal-Pulizija żgur li taħt it-tmexxija tiegħi mhu ħajħares lejn wiċċ ħadd. Marija Franca Lanza, għal Net News.